Il-Caritas bdiet tipprovdi s-servizzi tagħha 36 sena ilu. Minn dak iż-żmien l-hawn dejjem kienet hemm għal bosta persuni l-iktar għal dawk bi problemi ta' drogi u xorb żejjed. Is-sena l-oħra ma' 700 persuna ħabtu l-bib tal-Caritas għall-għajnuna. Dan ifisser zieda ta' 7% fuq is-sena ta' qabel u 34% fuq is-sena 2004. Il-Caritas teħtieġ madwar €1.5 fis-sena biex tkun tista' tagħti s-servizzi tagħha b'xejn. Dawn is-servizzi nataw minn 4 ċentri differenti. Għalhekk bħal ħafna organizzazzjonijiet oħra, Caritas torganizza attivitajiet ta' ġbir ta' fondi fejn tħeġġeġ il-poplu Malti biex jgħinna. Waħda minn dawn l-attivitajiet hija mixja li ser issir nhar il-Ħadd 29 ta' Settembru. Din il-mixja qed tissejjaħ Caritas Trail. L-għanda dell-attività hija li l-Caritas toffri opportunità lill-poplu Malti li jingħaqad magħna jisir parti mill-familja tagħna b'din l-attività sportiva li jista' jieħu sehem fiha kulħadd u li kulħadd jikkontribwixxi dik xi ħaġa żgħira ngħidu €10 illi mhumiex ħafna u kulħadd tkun jista' jieħu mhux biss il-gost tal-mument imma jaf li qiegħed jgħin opra tajba li issir ma' ħafna nies permezz tal-Caritas. Min jitħajjar jieħu sem jista' jimxi għal 40 minuta, jiġri għal nofsija jew inkella jista' juża r-rota għal madwar siegħa. Il-mixja titlaq minn Imdina Road ħaż-Żebbuġ u l-ġirja u tar-roti jitilqu minn quddiem il-Kappella ta' Marija Maddalena ġewwa Ħaddingli. Monsinjur Viktor Grek qal li ma jixtieqat li jasal f'sitwazzjoni fejn ikun hemm żgħażagħ li jħabbtu l-bib tal-Caritas u jsibuh magħluq. U rringrazzja lil Maltin li ta' kull sena juru kemm għandhom qalbhom tajba meta jgħinu lill-Caritas. Għalhekk ħeġġeġ lill-poplu Malti biex jerġa' juri solidarjetà tiegħu.